Ġie konkluż b'mod definittiv il-proċess tax-xiri tas-sede tal-għaqda mużikali San Gaetano fil-Ħamrun b'investiment ta' 2,800,000 euro. B'hekk telgħu għal 11 l-ammont ta' soċjetajiet mużikali li ġew salvati mill-Gvern fl-aħħar xhur wara li kienu f'riskju imminenti ta' żgombrament. Fl-istess waqt fadal proprjetà oħra lill-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali permezz tal-Kunsill Malti għall-Arti jinsab fuq konvenju mas-sidien privati tagħha. Dawn it-12 każin kollha kienu f'riskju serju li jittieħdu lil-laqdiet minħabba s-sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera qabel 1995. Il-President tal-Għaqda Mużikali San Gaetano Nigel Vella qal li din id-deċiżjoni importanti timxi mal-ħidma ta' dan il-każin fl-aħħar 118 sena ta' storja li issa m'għadhomx f'riskju li jintilfu. Dak li ġie ffirmat illum huwa l-kulminazzjoni ta' ħafna ħidma li ilha diversi snin għaddejja li fl-aħħar mill-aħħar ħadd tfisser li l-każin San Gaetano wara 118 sena jopera se jibqa' is-sede tal-banda San Gaetano. Il-Ministru responsabbli Owen Bonnici qal li s-soċjetajiet mużikali fl-Irħula u l-Bliet tagħna għandhom irwol kruċjali fit-trawwim tal-iżvilupp kulturali u l-progress soċjali fost il-familji. U qal li ħafna drabi l-persuni attivisti fih dan is-soċjetajiet mużikali jixprunaw l-inizjattivi li jippromovu l-arti, l-edukazzjoni, il-konservazzjoni ambjentali u l-ġid soċjali fid-diversi komunitajiet. Huwa kollu xogħol li qed isir favur il-Festa Maltija li issa hija wkoll wirt internazzjonali skont kif rikonoxxut mill-UNESCO. B'kollox il-Gvern mistenni jinvesti total ta' 19 miljun euro meta wieħed iqis l-ammont li diġà ġie investit fl-akkwist tal-11 proprjetà u l-ammont li jrid jinħareġ mal-kuntratt finali tal-proprjetà l-oħra li fadal.